F'attività politika f'ħal Qormi bit-tema Malta f'qalbna, il-Prim Ministru Joseph Muscat saħaq li l-għan tal-Gvern huwa li uliedna u dawk li jiġu warajna ikunu aħjar minna. U d-dimmijiet ta' nies il-mexxej Laburista qal li biex dan l-għan jintlaħaq hemm bżonn li pajjiżna jibqa' jfur bil-ġid u bix-xogħol. Iva rridu nkomplu noħolqu l-ġid u noħolqu x-xogħol. Ġid u xogħol li mingħajru ma nistgħu immorru imkien. Aħna ħankunu ħanibqgħu il-moviment tax-xogħol. Dr. Muscat irrimarka kif il-ġid li qed igawdi minnu l-pajjiż diġà qed jasal għand min verament għandu bżonnu. Fost oħrajn semma żidiet fil-paga minima u l-pensjonijiet u ċekkijiet li n-nies qed jirċievu biex jiġu indirizzati inġustizzji tal-passat. Nkunu nistgħu naslu li nsewwu dak illi xaqqaq ħaddieħor. Meta qed tirċievu ħafna miċ-ċekkijiet li qed tirċievu bħalissa fid-djar, mhux qed tirċievuhom fuq xi ħaġa biex impattu għal xi ħaġa ħażina li għamilna aħna. Ġieħ kemm hemm. Aħna qegħdin impattu għal min, pereżempju, seraq it-taxxa fuq il-karozzi. Min minnkom hawnhekk bħal Qormi jaħdem jew għandu l-familjari jaħdmu taxxat. Qed tirċievu iċ-ċekk biex jipattilkom ta' dak illi ħadilkom ħaddieħor. Il-Prim Ministru qal li tlieta li ġej il-Kabinett se japprova skema oħra għal ħaddiema biex iwettaq ġustizzja magħhom b'mod proporzjonali. Intant il-Prim Ministru faħħar ix-xogħol li sar fl-aħħar snin mill-Kunsill f'ħal Qormi u fakkar kif għalkemm kien hemm żmien meta l-Partit Nazzjonalista kellu maġġoranza f'din il-lokalità, din id-darba naqas milli jsib biżżejjed kandidati biex in-nies ma jivvotawx. Tattika oħra ta' partit b'daru mal-ħajt li għal darb'oħra reġa' qajjem gideb li ġew pruvati folozz. Fil-konfront tiegħu ta' familti mhux gidbu biss, iffalsifikaw karta mhux li tirrepeti xi ħaġa li mhix vera fil-konfront ta' xi ħadd, imma li xi ħadd jiffalsifika karta, immaġinaw ħbib tiegħi, li tasal għal dik il-bassezza. Bekk il-Prim Ministru ħeġġeġ lil poplu biex ir-risposta għal dan l-aġir jagħtiha s-sibt li ġej. Jirrid nara lilkom tikkjujaw nhar is-sibt li ġej, toħorġu tivvotaw għal kandidati kollha tal-Partit Laburista u għalhekk l-appell tiegħi huwa erġgħu kunu miegħi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.